Fil-Jum Internazzjonali dedikat lill-anzjani, Caritas Malta kif tagħmel ta' kull sena, organizzat qudiesa speċjali fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid. Il-qudiesa saret l-erba' u attendew għaliha l fuq minn 1000 anzjan minn diversi irħula u djar residenzjali madwar Malta. Iċ-ċelebrazzjoni kienet immexxija mill-Monsinjur George Frendo flimkien ma' diversi saċerdoti oħra, fosthom Monsignor Martin Mikallef u Father Hilary Tagliaferro. Il-messaġġ ċentrali ta' din iċ-ċelebrazzjoni kien wieħed ta' gratitudni u apprezzament lejn l-anzjani. Fl-omilija tiegħu Monsignor Frendo fakkar kif dan il-jum għandu jkun xhieda ta' gratitudni lejn il-ħajja u lejn il-kontribut tal-anzjani. F'messaġġ li wassal, id-direttur ta' Caritas Malta Entnigat irringrazzja lil kull anzjan u anzjana li attendew, kif ukoll il dawk kollha li jagħmlu din l-attività possibbli. F'din l-okkażjoni Caritas iċċelebrat ukoll il-ħidma tagħha favur l-anzjani li ssir matul is-sena kollha. Dawn is-servizzi jiġu offruti bla ħlas mill-istaff u volontieri ta' Caritas. Fost il-volontieri fil-fatt hemm bosta li huma anzjani u li jibqgħu jagħtu sem attiv importanti ħafna għall-ħidma ta' Caritas Malta.